Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kiseb riżultati ieħor inkoraġġanti għall-istaġun tax-xitwa hekk kif fi frar għaddew mill-ajruport 379,073 passiġġier, kważi d-doppju tal-movimenti tal-passiġġieri reġistrati fl-istess xahar tal-2022. Dan ħareġ minn ċifri li ppubblika l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hekk kif ġie nnutati li minkejja li frar huwa l-iqsar xahar meta tqabbel it-traffiku li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rreġistra ma' dak ta' Jannar, jirriżulta li d-differenza fil-movimenti tal-passiġġieri kienet ta' 262 passiġġier biss. It-18 tax-xahar kienet l-aktar ġurnata impenjattiva hekk kif għaddew mill-ajruport 17,531 passiġġier u dan fi żmien meta ċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival kienu fl-aqwa tagħhom l-istudenti bil-btajjel. Fil-fatt matul tmiem il-ġimgħa tal-Karnival intlaħqet medja ta' 88% fis-seat load factor. Mill-banda l-oħra, il-medja ta' seat load factor għax-xahar ta' frar kienet ta' 82.6%, jiġifieri żieda ta' 6.8% fuq seat load factor li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra fi frar tal-2019. Fi frar li għadda l-Italja, ir-Renju Unit u Franza semmew posthom bħala l-aktar swieq importanti għall-ajruport, filwaqt li s-suq Ġermaniż tela fir-raba' post u dak Pollak sab postu bħala l-ħames l-aktar suq importanti. Intant aktar kmieni din il-ġimgħa l-Kunsill Internazzjonali tal-Ajruporti ppubblika r-riżultati ta' traffiku għal Jannar. L-organizzazzjoni osservat li f'Jannar 2023 it-traffiku Ewropew kien l-aktar viċin li jilħaq l-irkupru totali minn meta faqqet il-pandemija tal-COVID-19.